Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li nirriflettu ftit fuq littra pastorali illi l-eċċellenzi tagħhom l-Arċisqof Paolo Cremona, l-Arċisqof ta' Malta u l-Isqof ta' Għawdex Monsignor Mario Grek tawna għal pastorali bħala Tarrandan tal-sena 2010 illi ġib l-isem Għand min immorru. Silta li jgħid San Pietru lil Ġesu għal diskors li għamel fuq l-Eukaristija fil-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 6 vers 68. Ek xtaqt nirrifletti fuqha nieħdu ftit siltiet minn dak li jgħidulna l-Ispiet ħalli nkunu nistgħu eżistijej din il-kelma li hija kelma tagħna lina permezz tar-rajja spiritwali tagħna. Niftakru li l-Ispiet jirrappreżentaw il-persuna ta' Ġesu fih dan id-djoċesi u l-Ispiet huma wkoll is-suċċessuri tal-Apostli. U allura importanti ħafna li l-kelma li jagħtuna ma nħalluwiex kif ngħidu l-Malti minn widna tidħol u mill-oħra toħroġ. Imma rridu narbluha, rridu nħalluha tikwidana, mhux speċjali matul dan iż-żmien tar-Randan. Hekk l-Ispiet fil-littra tagħhom insistijej jitilqu fuq aspett pożittiv li s-soċjetà tagħna għandha il-ħeġġa għat-tagħlim. Hija vera, llum naraw li madwarna kulħadd irid jitgħallem, kulħadd irid javvanza, u llum għandna ħafna mezzi kif wieħed jitgħallem. Apparti s-sistema edukattiva li toffri s-soċjetà, però mbagħad għandna anke l-mezzi ġodda biżejjed insemmu l-internet kemm wieħed jista' jitgħallem kemm it-tajjeb kemm ukoll il-ħażin, il-mezzi ta' komunikazzjoni kemm jistgħu jkunu għodda sewja biex wieħed jitgħallem. Però l-Ispiet b'mod ġust ħafna jirrimarkaw illi minkejja l-bniedem għandu din il-faċilità kbira li jitgħallem fi żminijietna, però donnu m'għadux jitgħallem, donnu m'għandux aktar il-kapaċità qed jitlef dik il-qawwa illi jaqra l-istorja kemm ta' ħajtu u kemm ta' ġensu. Il-bniedem li titgħallem jaqra u javvanza f'dik li jaqari tiegħu u studju, ma mhux qed jaqra l-istorja ta' ħajtu u ta' ġensu. Importanti li l-Ispiet jirrimarkawna żewġ aspetti, il-ħajja tagħna personali u l-ħajja tagħna f'dan il-komunità soċjali, ħajjitna u ġensna. Hija importanti ħafna eżisti għaliex il-ħajja tiegħi personali u l-ħajja tal-komunità politika, l-komunità soċjali tiegħi, il-pajjiż fejn ngħix, għalina l-insara mhijiex sempliċiment realtà soċjoloġika li kieku soċjologu jistudja ħajti u psikologu u soċjologu jistudja s-soċjetà ituna informazzjoni li skont il-metodu xjentifiku tagħhom. Però għalina l-insara il-ħajja tiegħi personali u l-ħajja tiegħi fil-komunità hija il-post fejn Alla jiltaqa' magħna. Ħajti hija l-post fejn Alla jiltaqa' miegħi u s-soċjetà hija l-post fejn Alla jiltaqa' magħna x'il-mulej jiltaqa' magħna kemm fuq livell personali imma kemm ukoll fuq livell komunitarju. U allura għalina il-ħajja personali u l-ħajja soċjali għandhom din id-dimensjoni hija l-istorja tagħna li rridu naqrawha fid-dawl ta' Alla u għad il-kapaċità illi aħna tlifna qed jgħidulna l-Ispiet tagħna li naqraw l-istorja tal-ħajja tagħna fid-dawl ta' Alla minn dak li Alla jrid mill-bniedem u xi kultant tlifna wkoll il-kapaċità li b'mod uman naraw ħajjitna fejn hija sejra. Aljenati, isna bħal ostrich, rasna l-isfel fil-ħamrija u ma nafux qed jiġru madwarna, jew nażlu li ma rridux naraw x'qed jiġru madwarna. U konsegwenza ta' hekk l-Ispiet jgħidulna ħafna biċ-ċar illi għandna nuqqas ta' kuntentezza, inġustizzi, faqar, tilwim, żwiġijiet imkissra, orfni ġodda, il-pornografija li qed tkisser tant żwiġijiet u familji u ma' din il-lista ipoġġulna element li qed jaħkem ħafna l-kultura, l-mentalità, s-soċjetà tagħna hija id-dubju. L-Ispiet jgħidulna li għandna dubju fuq affarijiet serji ħafna. Ħansemmi l-lista li jagħtuna l-Ispiet tagħna fiex aħna maħniex ċerti aktar fis-soċjetà ta' żmienna. Mhumiex se jitkellmu taf x'int għandikx dubju kif ħadd isbuħ id-dar jew x'bib ħadd tpoġġi fil-bib ta' barra, imma huma dubju li missu affarijiet ħafna serji. L-Ispiet jgħidulna li għandna dubji dwar id-dinjità ta' kull bniedem. Vera din li għandna dubji dwar id-dinjità ta' kull bniedem. Hija vera ta'.
Aħna għandna dubju pereżempju fis-soċjetà tagħna, fil-kultura tagħna, jekk tarbija fil-ġuf għandix dinjità ta' bniedem jew le, allura noqtlu jew le. Għandna dubju dwar id-dinjità ta' kull bniedem. Għandna dubju dwar id-dinjità tas-sesswalità tal-bniedem fejn tidħol pornografija x'inhu qawwa l-oġġett ta' pjaċir. Għandna dubju fejn tidħol id-dinjità tal-mara fejn tidħol il-prostituzzjoni għax nirriduċċuha għall-oġġett. Allura għandna dubji seri dwar id-dinjità tal-bniedem meta anke fi żwieġ ir-raġel u l-mara ma jirrispettawx il-xulxin l-ugwaljanza ta' bejniethom kif rida Alla. Għandna dubji dwar it-tifsira tal-verità qed jgħidulna l-isfijiet. U hija vera għax illum il-ġurnata eżistijej, illum għandna ħafna opinjonijiet u kulħadd jaħseb li l-opinjoni tiegħu hija tajba. Ma l-verità fejn qiegħda? Dwar dak li huwa tajjeb, illum xi drabi ssib nies jgħidulek fader jiena nagħmel it-tajjeb u l-ġelien uħoss isnien l-ħażin, isnien l-odwanawt fuq il-post tax-xogħol. X'min jagħmel it-tajjeb impoġġoh fid-dubju llum, mhux il-ħażin impoġġoh fid-dubju ma tajjeb. Il-ġmien tal-ħajja ukoll hija impoġġija fid-dubju meta għandna kultura daqshekk ta' mowt xi drabi madwarna, kultura ta' mowt fid-drogi, kultura mowt fis-suwiċidji, kultura ta' mowt fl-eutanasja, kultura ta' mowt fl-abort, kultura ta' mowt fejn tidħol anke l-gwerra fi żminijietna eżistijej. Ejja, għandna dan id-dubju. Dubju dwar il-bniedem fejn serjati r-rotta ħarija l-ħajja. Għandna dubju fejn il-verità il-ħajja tiegħek lejn xi xini mixja x'in il-verità tal-mewt u l-verità tal-ħajja ta' wara l-mewt. Għandna dawn id-dubji eżistijej. U l-isfijiet tagħna qed jgħidulna l-isma' quddiem din is-sitwazzjoni hemm min qed jaqta' qalbu. Hemm min qed jaqta' qalbu partikolarment li għaddi lill-ġenerazzjoni li ġejja lura liż-żgħażagħ tagħna dak li huwa validu, dak li huwa ċert, kriterji ta' mġiba u valuri li joffru serħan il-moħħ. Huma l-erba' affarijiet illum ma nafux se naqbdu ngħaddu ta' warajna. Illum se ngħidulhom il-ġenerazzjoni li huwa tajjeb u li huwa ħażin. X'inhu validu u x'mhuwiex? X'inhu ċert u x'mhuwiex? X'inhu l-mod kif għandek iġġib irħek jew le meta kollox huwa permessibbli xi drabi anke bil-liġi, meta kollox irid jgħaddi, meta qisu xejn mhu xejn, meta donnu sens għadhom ma spiċċa. Se ngħaddu ta' warajna. U hawn nies li verament qataw qalbhom, però eżistijej dak li qed idulna l-isfijiet tagħna l-kol kemm aħna li qegħdin ngħixu din ir-realtà u din is-sitwazzjoni. F'pajjiżna forsi mhix qawwija daqskemm f'pajjiżi oħrajn, però qed niddakru u brata maġla. Qed niddakru u brata maġla immens li forsi maħniex konxi biżejjed kemm hija maġla. L-isfijiet qed jgħidulna biex ma naqtawx qalbna. U naħseb li ma naqtawx qalbna tgħidulna l-isfijiet per tgħidilna Ġesu permezz tagħhom. Taqtawx qalbkom jiena magħkom dejjem sal-aħħar. Għandna l-garanzija li l-preżenza tal-mulej qiegħda hawnhekk. U l-isfijiet jgħidulna isma' s-soluzzjoni tagħhom kollu fejn qiegħda. Ħalitek qiegħda fil-bniedem u qiegħda f'Alla. Qiegħda fil-bniedem għaliex? Għax il-bniedem l-isfijiet jgħidulna sa minn qaddisu huwa miftuħ għal dak li hu tajjeb, għal dak li hu veru, għal dak li hu sabiħ. Il-bniedem fil-qalb tiegħu għandu din it-tfittxija għall-verità. Il-bniedem anke minkejja li waqa' fid-dnub, il-bniedem mhux kondannat għad-dnub. Il-bniedem minkejja li waqa' fid-dnub ma jfissirx li hu kompletament korrott. Imma l-bniedem bid-dnub iddallmet il-fema tiegħu u ddajfet ir-rieda tiegħu. Il-moħħ tiegħu iddallam m'għadux jara daqshekk ċar u r-rieda tiegħu ddajfet m'għandux jrieda daqshekk qawwija li jagħmel it-tajjeb, però ma jfissirx li moħħu ġie korrotta qalbu ġiet korrotta kompletament. Għad hemm dik ix-xewqa tajjeb, għad hemm dik ir-riċerka tfittxija l-verità. Però dik biss mhix waħedha. Però l-bniedem irid ikonoxxi dik qiegħda fih ħalli jkun jista' jibni fuqha. Il-bniedem irid ikun miftuħ jgħidulna l-isfijiet għal edukaturi tajba mela nies li f'din il-mixja sejrin jgħinuh f'kelma waħda il-bniedem irid l-umiltà li waħdu ma jistax jagħmilha. U ma jagħmilx reżistenza u jibbiss quddiem dawk li jridu jedukawh. Mela li ma jkunniex qalb jibsa. L-umiltà li narfu li għandna bżonn il-ħaddieħor. U fost dawn l-edukaturi l-isfijiet qed jipproponunna, jippreżentawna lil Alla bħala edukatur. Kemm hija hekk immaġni sabiħa li forsi ma tantx nisimgħuha, però hija immaġni profondament biblika. Alla biex ngħidu hekk fl-Antik Testament qed jeduka kompletament il-poplu ludi biex jiffurmah fil-poplu veru tiegħu. Hekk il-mulej huwa dak li jedukana. Huwa l-għalliem vera tagħna, huwa t-teacher vera tagħna, huwa r-rabbi vera tagħna.
U allura jastadina biex anka f'dan iż-żmien tar-randan kemm minnhom jgħidulna l-isfijiet b'dak kollu li ħanisimgħu l-irtiri tal-eżerċizzi il-qudies inħallu l-mulej jiffurmana, inħallu l-mulej jedukana bħala l-edukatur veru tagħna. U l-post fejn Alla jgħidulna l-isfijiet eduka l-bniedem huwa il-post tad-deżert. Id-deżert li għall-poplu ludi kellu esperjenza qawwija immens, forsi aħna ma nirrealizzawix kemm hija qawwija l-esperjenza tad-deżert tal-poplu ludi, ma kien propju id-deżert fejn il-poplu qed jitgħallem ikun huwa bħala l-poplu ta' Alla, mhux il-poplu li huwa jsir, fid-deżert fejn jagħmel l-aqwa esperjenzi ta'